Fl-aħħar 8 snin qatt ma rajna daqshekk xita tul ix-xahar ta' Ottubru. Dan hekk kif kollox qed jindika li dan ix-xahar ta' Ottubru se jkun wieħed aktar imxarrab mis-snin ta' qabel. Iċ-ċifri juru li matul ix-xahar ta' Ottubru tas-sena li għaddiet fost l-oħrajn b'kollox niżel madwar 82.4 mm xita. Filwaqt li sa nhar il-ġimgħa l-ammont matul dan ix-xahar kien diġà qabeż il-100 mm xita. Ix-xita ta' dawn l-aħħar jiem ikkawżat ħsara f'diversi inħawi ta' Malta, mod partikolari fit-Tramuntana u fiċ-ċentru. Fuq il-medja soċjali feġġew ritratti u filmati ta' l-ilmijiet fit-toroq bħal Mellieħa u Ħalbalzan. Pereżempju fit-triq Sant'Andrija fil-limiti ta' Pembroke ċeda ħajt li jifret din it-triq prinċipali minn Maleliqi. U f'Taslima fit-triq Patri Marjanu gallerija ta' dar mhux okkupata sfrondat u spiċċat fit-triq. Fit-triq il-wied f'Ħalbalzan l-ilmijiet kaxkru parti mit-triq tant li nkixfu tappiri periklu għal karozzi li jgħaddu minn din it-triq ewlenija. Barra minn hekk matul il-ġurnata tal-ġimgħa derbi ċar li x-xogħlijiet li saru fit-toroq fl-inħawi tan-Nigred fallew l-ewwel test, hekk kif dawn spiċċaw marqa fix-xita qawwija li għamlet għal ħabta ta' nofsinhar. Fortunatament ma hemmx rapporti ta' persuni li weġġaw. Sadattant it-bassir tat-temp għat-tmiem ta' din il-ġimgħa u l-bidu tal-ġimgħa dieħla jindika li fil-waqt li se jkollna aktar xita, ir-riħ se jkun ħafif jew moderat u għaldaqstant mhux mistenni li jkollna maltempati akbar minn normal. Iżda mhux l-istess jista' jingħad madwar id-dinja, hekk kif uragani laqtu iż-żewġ naħat tal-Atlantiku. L-Istat Amerikan ta' Florida għadu qed isofri l-illa tal-uragan Michael filwaqt li fl-Ewropa, Spanja u l-Portugal mistennija jintlaqtu mill-uragan Leslie. Din hija bis-sittilet darba li uragan mill-Oċean Atlantiku wasal sal-art fl-Ewropa, bl-aħħar drabi jkun fl-1967 u l-2005.